Tqattax dan il-miliet waħdek. Din kienet it-tema ċentrali ta' konferenza tal-aħbarijiet li matula Caritas Malta ħabret id-dettalji dwar l-ikla li se ssir fil-kurja tal-Arċisqof jum il-miliet. Ikla li se tkun qed tilqa' nies li jinsabu jgħixu fis-solitudni jew li m'għandhomx mezzi biex jagħmlu l-ikla tal-miliet. Matul din il-konferenza id-direttur tal-Caritas Malta, Anthony Gatt, fakkar kif permezz ta' din l-ikla se joffru ambjent mill-isbaħ għal numru ta' persuni li għalihom il-miliet jaf ikun ta' uġieħ. Ikla li se titrasforma il-miliet f'jum ta' ferħ huwa da. Huwa sostna kif din l-attività tkompli twassal il-messaġġ ta' Ġesu u l-imħabba kbira li għandu għalina. F'kumment li tal-Net News Anthony Gatt stenna kif din is-sena Caritas Malta tinsab għaddejja bil-preparamenti għal 600 persuna li huwa numru akbar minn dak tas-sena l-oħra. Primarjament dina ikla propju nhar il-miliet biex dawn il-persuni intaffu minn dik id-batija ta' jum il-miliet li jistgħu jingħaqdu magħna ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof f'atmosfera allegra ħafna bikla tassew bnina. Allura b'dan il-mod bniedem qed ineħħi propju dik is-solitudni. Din l-attività se jkollha wkoll il-kontribut mill-Fondazzjoni Alfred Mizzi li se tipprovdi l-ikel kollu u l-ċina tal-President ta' Malta li għal darb'oħra se tkun qed tipprovdi ħelu tradizzjonali lil dawk kollha li attendu. Iċ-Chairman ta' di Alfred Mizzi Foundation Julian Sammut tenna kif din is-sena il-menù se jkun qed jikkonsisti minn soppa bil-ħaxix frisk u dundjan mimli nikkumplementat bil-ħaxix u l-patata. U tenna l-apprezzament tiegħu għal fatt li se jkunu qed jgħinu aktar nies mis-snin preċedenti. Interessanti dis-sena qed ninnota jien illi hemm ftit ilu rajna fin-news illi l-Papa f'jum il-foqra għal u temaw xi 1100 ruħ. U naħseb dis-sena bejn hawnhekk u bejn iċ-Ċina ta' Marta jak ċin oħraħna li għandna mal-Kurja mal-Knisja fejn l-istetlu l-ikel unqasmu fin-nies fid-djar, naħseb ħanilħu l-Papa dis-sena. Minħat jaw l-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi ringrazzja l-volontira kollha u lil dawk li qed jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom b'dedikazzjoni biex dawn il-persuni li jinsabu waħedhom din is-sena jiċċelebraw il-miliet f'ambjent ta' familja.